Is-sibt il-Berġa ta' Kastilja hija waħda mill-postijiet li se jkunu miftuħa għan-Notte Bjanka. Filwaqt li n-nies se jgawdu l-pjazza ġdida ta' quddiem Kastilja, fuq ġewwa jistgħu jesperjenzaw wirja interessanti. Fis-sala tal-Ambaxxaturi, busti li s-soltu jinstabu f'postijiet differenti se jkunu esebiti għal pubbliku f'post wieħed. Il-busti huma ta' personaġġi magħrufa kemm Maltin kif ukoll barranin, fosthom ta' Reġina Elisabetta II, Pawlu Boffa u Mattia Preti. Fl-istess sala hemm ukoll il-mudell tal-monument ta' Manuel Dumek li fuqu inbena il-monument proprja. Fis-sala tal-kabinett fejn il-Ministri jiltaqgħu għal laqgħat ta' kull ġimgħa, il-pubbliku se jkun jista' jara ġabra ta' pitturi tal-Prim Ministri kollha ta' Malta mill-1921 il quddiem. Fis-sala tal-kabinett hemm esebiti wkoll rigali li ngħataw lil Malta mill-indipendenza lil hawn. Se jkunu miftuħa wkoll uffiċċju minn fejn jaħdem il-Prim Ministru u Kastilja taħt l-art, minn fejn wieħed jista' jibqa' għaddej sal-Berġa tal-Italja. Kull min iżur il-Berġa ta' Kastilja se jingħata ktieb dwar il-ħajja tal-personaġġi li hemm esebiti il-busti tagħhom, kif ukoll sett ta' ritratti antiki tal-Belt Valletta fi żmien il-gwerra. Dan biex titfakkar il-75 sena mill-ewwel attakki fuq Malta fit-tieni Gwerra Dinjija.